Fil-qalba tar-raħal ta' Ħall-Kirkop, propju fit-Triq il-Kbira, is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia ħabbar fil-preżenza tal-Kappillan tal-Parroċċa Dun Martin Cardona li d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi se jiskatta l-proċess biex iwettaq proġett li se jara t-tsuntir tal-Knisja Parrokkjali iddedikata lil San Leonardo Abbati jiġi restawrat għall-glorja tiegħu. Il-ħidma tagħna bħala Public Works fil-qalba tal-komunitajiet tagħna kif ukoll l-għajnuna lil volontarji għaddejja b'ritmu b'saħħtu ħafna u propju hawnhekk f'Ħall-Kirkop flimkien mal-Kappillan tal-Parroċċa ħabbarna il-restawr estensiv li ser ikun isir fuq it-tsuntir tal-Knisja Parrokkjali fiċ-ċentru ta' dan ir-raħal li żgur residenti Koppin ser ikunu kburin b'dan il-proġett illi ser iwettqu flimkien fi żmien li ġej. Waqt żjara fuq il-post Farrugia wkoll innawgura żona pedonali ġdida li issa se tgħaqqad maċ-ċentru tar-raħal u li tikkumplementa l-estetika u l-wirt li jdawru ż-żona. Is-Sindku tal-lokal Matthew Ġużammit irringrazzja lid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi għal ħidmiethom biex iċ-ċentru ta' Ħall-Kirkop issa għandu karatteristika oħra li tista' titgawda mir-residenti. Grazzi l-Segretarju Parlamentari u t-tim tiegħu tal-Public Works tax-xogħol li għamlu biżwieq dal-isqaq ġo Ħall-Kirkop, ċentru illi ħoloq karatteristika ġdida ġo tagħna li ħajja tgawdu mir-residenti Koppin u r-residenti tal-madwar.